Il-liġi li toħloq il-kariga ta' kummissarju għall-ambjent hija diġà approvata, imma il-legal notice li ddaħħalha fis-seħħ għadha ma kinitx ippubblikata. Il-kummissarju għall-ambjent se jkollu poteri ġenerali fuq l-ambjent kollu u mhux limitat għal permessi tal-MEPA kif għandu bħalissa l-awditur ta' din l-awtorità. Sakemm tidħol fis-seħħ din il-kariga ġdida, il-Perit Joe Falzon se jibqa' jokkupa l-kariga ta' awditur tal-MEPA. F'intervista ma' One News, il-Perit Falzon jgħid li mindu daħlet ir-riforma fil-MEPA naqsu l-elementi fuq żviluppi kontroversjali. Jgħid li hemm bżonn bidla fil-liġi sanitarja għaliex illum l-iżviluppaturi qed jagħmlu użu mill-akbar ammont tard possibbli b'detriment tal terzi persuni li qed jispiċċaw mitfuna fir-residenzi tagħhom. Qal li la darba jkun hemm il-pjanti approvati mill-ispetturi sanitarji tal-MEPA u ma jistax jidħol fil-każ. U hawnhekk hawn anomalija fil-MEPA li da Sanitary Engineering Officer u impjegat tal-MEPA. Imma mbagħad jaġixxi f'isem l-awtoritajiet sanitarji. U din hija anomalija kera. Barra minn hekk l-uniku appell li hemm mill-liġi sanitarja huwa l-General Services Board. Li dan huwa membru tiegħu wkoll, ġifieri Morandu mbagħad qiegħed fil-appell ukoll. Barra minn hekk il-General Services Board ma jidherx li jaċċetta appelli minn terzi, imma mill-applikant biss. Allura terzi ġew mingħajr l-ebda forma ta' rimedju. Il-konklużjonijiet li jagħmel l-awditur tal-MEPA l-istess bħal tal-Ombudsman huma biss rakkomandazzjonijiet u ċ-Chairman tal-MEPA mhux marbut jieħu azzjoni dwarhom. L-attitudni ġenerali tal-MEPA kienet difensiva ħafna u tipprova tiġġustifika anke dak li b'ebda mod ma tista' tiġġustifikah. Jgħid li huwa impossibbli li ma jittieħdux żbalji, imma trid tkun l-amministrazzjoni li tara li ma kienu dawk li żbalji ġenwini u li ma le. Imma hemm il-possibilità wkoll u di ħadd ma jista' jiġħadha li jsir l-abbuż. U hawnhekk qed nitkellmu fuq affarijiet li jinvolvu sommon kbar ta' flus. Il-Perit Falzon jgħid li jeħtieġ ikun hemm strutturi li jassiguraw li dan l-abbuż ma jsirx għaliex kien hemm każi fejn ma natax spjegazzjoni sodisfaċenti għal dak li kien seħħ.